familji mħalta politikament. Ngħidilhom jew wieħed minnkom, jew wieħed bħalkom, jien ġej minn familja politikament imħalta. Nifhimkom għax jien bħalkom, nifhimkom għax jew wieħed minnkom. Kif nista' qatt nagħmel xi ħaġa kontra l-familja tiegħi stess jien? Kif nista' qatt xi darba nagħmel xi ħaġa kontra l-familja tiegħi stess? Huwa b'dan il-mod li l-mexxej Laburista Joseph Muscat indirizza lil folla kbira ta' nies li l-ħadd filgħodu nġabbret fis-saqqajja. Messaġġ lil dawk kollha li ġejjin minn familji politikament imħalta illi anke magħhom il-moviment li jinbena madwar il-Partit Laburista lest li jagħti direzzjoni ġdida lil pajjiżna. Irridu nimxu bħala pajjiż wieħed għal Joseph Muscat, bħala familja waħda. Din hija direzzjoni li tant għandu bżonn pajjiżna. L-għażla li għandhom qudiemhom in-nies huma jew more of the same ma' Gonzi PN, jew bidla ġenwina fid-direzzjoni flimkien ma' dan il-moviment tal-progressivi u l-moderati, id-dar tal-liberali Maltin u Għawċin. Lawrence Gonzi għal il-mexxej Laburista jinsik għal 5 snin u jiftakar fik għal xahar wieħed lejlet l-elezzjoni ġenerali. Gonzi qed jgħid li l-aqwa tiegħu għadu ġej fil-kampanja mingħajr iżda ma qal li l-ar tiegħu imbagħad jagħtih meta jiggverna. U jien inwiet lill-poplu Malti u Għawċi kollu, Laburisti u nazzjonalisti, dawk il ħajesprimu l-fiduċja fina u anka dawk illi mhux ħajesprimu din il-fiduċja. Ħanati l-aqwa tiegħi fil-kampanja imma ħanati ferm iktar jekk ningħataw il-fiduċja u ħammexxi lil dan il-pajjiż biex inkunu l-aqwa fl-Ewropa kif verament jixraqilna. Wara l-nhar it-tnejn li għadda waqal gvern li jmexxi, Lawrence Gonzi qal no regrets għal dak kollu li ġara f'dawn l-aħħar 5 snin. Gonzi qal li ma jiddispjaċih dwar xejn għal Joseph Muscat. M'għandu l-ebda tip ta' regret minn dak kollu illi jagħmel f'dan l-aħħar snin. Ma jiddispjaċihx illi ħal 500 euro żieda fil-ġimgħa. Ma jiddispjaċihx li jagħmel il-fjask li jagħmel fl-Arriva. Ma jiddispjaċihx illi jagħmel il-fjask li jagħmel bil-Power Station. Ma jiddispjaċihx li jollilkom il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Tant ma jiddispjaċihx għal il-mexxej Laburista illi kieku jkollu jreġġa l-arloġġ lura, Lawrence Gonzi jagħmel biss ħaġa waħda li ma jħallix id-divorzju jidħol f'Malta. Gvern ġdid immexxi minni jassigura li mhux irreġġaw l-arloġġ lura fuq il-libertajiet ċivili imma nimxu l-qudiem għal aktar libertajiet ċivili kif joħolqu pajjiż Ewropew ta' vera. Il-Partit Laburista jrid li minn sejjer tajjeb jibqa' sejjer tajjeb waqt li se jibqa' jimbotta l-qudiem il-missjoni tal-ġustizzja soċjali biex jgħin lil min qed jaqa' lura u jħassar il-faqar minn wiċċ dan il-pajjiż. Gvern ġdid saħaq Joseph Muscat joffri tim maqut li l-karigi u l-flus ma jagħmlux bih kif diġà ntwera fl-aħħar 5 snin jagħti servizz lil pajjiż. Meta kien hemm dil-kwistjoni kollha tal-500 kien hemm esponent partikolari tal-Partit Nazzjonalista li ġibidni miegħu. Għalli ġewwa li nirranġawha din. Għalli nirranġawha għalli intom itgawdu, għalli titu 500 fil-ġimgħa. Għalli nirranġaw biex tal-Parlament jieħdu huma wkoll. Qed lu dispjaċini ta' aħna maħniex għall-bejħ. Joseph Muscat saħaq li huwa għażel lill-Partit Laburista għaliex jemmen li kulħadd għandu jkun aħjar milli hu. Bażla konxja ta' moħħi u ta' qalbi, qatt ta' buti. Għax kieku forsi rrid tinħares l-embuti kont ninaqat ma' Gonzi PN. Joseph Muscat appella lil min qed jaħsibha li jagħti l-fiduċja tiegħu lil Gonzi PN biex iħarsu lejn kif ġie trattat Franco De Bono. Għaddiet il-ġurnata illi kellhom bżonnu ramewh. Qalulu irrilevanti. Jien ngħid lil kull min għadu qed jaħseb li jivvota Gonzi PN idwissi
Ekku kol jagħmlulek lilek, jasruk, joħdulek il-vot u jarmuk l-għada. Messaġġ ċar ta' Joseph Muscat lil kull min qed jaħseb li jivvota lil Partit Laburista għall-ewwel darba u lil dawk kollha li għadhom ma ddeċidewx. Tistgħu ma taqblux magħna, iżda żgur tistgħu taħdmu magħna. Biex mis-7 ta' Jannar il-qudiem nibdew b'enerġija kbira, pożittività kbira, it-triq għal bidla fid-direzzjoni biex lil pajjiżna fid-9 ta' Marzu illi ġej nagħtuh dak li verament jisħoq ilna li nkunu li nsiru l-aqwa fl-Ewropa, it-triq għal bidla fid-direzzjoni, it-triq lejn il-futur li għaqadna. Nirringrazzjakom.